Mhux se ngħidlek l-opinjoni tiegħi sostna dan is-segretarju parlamentari Glenn Bedingfield meta il-ġimgħa filgħodu Net News staqsih jekk jaqbilx ma' dak il qal l-ex-Prim Ministru Joseph Muscat fuq żewġ sentenzi tal-qorti dwar id-deal tal-isptarijiet. Dan kif l-ex-mexxej tal-Labor u ħabib ta' Bedingfield waqt intervista fuq Left Living il-ħamis wara nofsinhar sostna illi fl-opinjoni tiegħu il-Gvern kellu jibqa' jiddefendi d-deal tal-Vital Su Stewart dwar l-isptarijiet ta' Caringrek, Sptar Salluqa u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Deal illi l-qorti iddikjaratu fraudolenti darbtejn. Taqbel mad-dikjarazzjoni li jagħmel Joseph Muscat il-bieraħ illi l-Gvern kellu jibqa' jiddefendi l-kawża tal-Vital. Naħseb li Joseph Muscat għandu dritt jitkellem. Il-qorti għamlet id-deċiżjoni tagħha. Jien dik ma naqbilx magħha. Ma naqbilx anka forsi mal-pożizzjoni li ħal l-Gvern. Għandu dritt jgħid l-opinjoni tiegħu, il-Gvern l-istess għandu dritt tal-opinjoni tiegħu naħseb illi kulħadd qiegħed fuq l-istess linja biex. Demmen illi kien deal li fl-aħħar mill-aħħar kellu jiġi diffis għal ġid tal-pajjiż. Illum il-ġurnata hemm dak illi hemm u naħseb illi fuq ġudizzju bħal dan għaxek nitkellem tgħidu li qed nattakka l-emmet. Allura nistaqsi l-opinjoni tiegħek. Allura mhux ngħidlek l-opinjoni tiegħi. Bid-deputat Laburista ma jħossx illi għandu jagħti l-opinjoni tiegħu bil-biża' illi attakka lil xi persuna jew oħra tkompli tixħed aktar pressjoni u dubji fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista dwar l-iskandlu tal-Vital. Skandlu illi issa pajjiżna ilu jħabbat wiċċu miegħu għal dawn l-aħħar snin. Skandlu ta' frodi illi ġab unikament waħdu il-Gvern Laburista minkejja l-appelli minn kull sfera tas-soċjetà tul is-snin, inkluż mill-ġurnalista Daphne Caruana Galizia.